Is-smieħ ta' Tonio Borg bħala l-kummissarju nominat fisem pajjiżna għandu jsir it-tlieta għal 3 sigħat sħaħ bejn it-3 ta' wara nofsinhar u s-6 ta' filgħaxija. Fi kliem il-kap tal-Uffiċċju tal-Parlament Ewropew f'Malta Peter Agius, l-aktar parti kruċjali għal Tonio Borg ser ikun il-ftuħ tal-hekk imsejjaħ grilling. L-aktar moment kritiku ħajkun dak il-moment kif Tonio Borg jidħol din il-Kamra. Nhar it-tlieta għada fit-3 ta' wara nofsinhar. Tonio Borg ser iwieġeb għad-domandi ta' 3 kumitati differenti: il-Kumitat responsabbli mill-Ambjent u s-Saħħa, il-Kumitat responsabbli mis-Suq Intern u l-Konsumatur u l-Kumitat responsabbli mill-Agrikoltura. Wara dawn iridu joħorġu b'xi forma ta' verdett fejn jew jissuġġerixxu n-nomina ta' Tonio Borg jew ma jissuġġerixxux in-nomina ta' Borg jew jaqblu fuq stqarrija ambigwa. Id-deċiżjoni meħuda tispiċċant il-Konferenza tal-Presidenti li ser tirtaqa' l-ħamis li ġej biex tippjana l-aġenda għas-sessjoni plenarja tal-ġimgħa d-dieħla tal-Parlament Ewropew fi Strasburgu. Id-data li diġà qed tissemma li fiha fi Strasburgu jittieħed il-vot dwar in-nomina ta' Tonio Borg hija l-20 jew il-21 ta' Novembru. Il-kap tal-Uffiċċju tal-Parlament Ewropew f'Malta jgħid li dan il-proċess kollu huwa wieħed ta' kontabilità. Hemm bżonn li f'din l-Unjoni Ewropea tagħna li tkun Unjoni Ewropea demokratika jkun hemm kontroll demokratiku. X'inhu kontroll demokratiku? Il-kontroll miċ-ċittadini. U fl-Unjoni Ewropea min huma ċ-ċittadini? Huma l-eletti tagħna fil-Parlament Ewropew.